Ekku tinsewx grazzi għall-sponsors tagħna hemm ħafna u ħafna rigali wkoll xi staw terbħu u anki f'daw iż-żminijiet. Kif għadnilkom saqsejtuna, vera fadal, ftit ma' minn hawn żewġ sibtiet oħra ħan nkunu magħkom ukoll, jiġifieri f'jum il-miliet se jkollna dak il-programm speċjali waqt l-ikla tal-miliet aħna ħankunu qegħdin magħkom, jiġifieri kull ma tgħidu tagħmlu, mhux tistaguna, jiġifieri għandna programm preparat flimkien mat tartisti mistednin sa ħajkonna program speċjali ħafna. Ħan il-qamija jissa fadal li żewġ xirġil, ħallejn jom għall-aħħar u konna hekk dejna bin-nisa l-ewwel u ħallejna l-Filip u l-Gerard għall-aħħar ibaħħar. Nixtieq il-Filip li jiġi ħdejja ħalli inkellmu ftit tu ħapplaw sinjuri Mr. Filip Bella. L-ewwel tkellimna di xi ħaġa serja vera, l-ewwel tkellimna fuq il-Papa minn kien magħna u seguna li kellu dan l-unur li ltaqa' ma' l-Papa l-Eċċellenza tiegħu li kulħadd minħadd dan ir-reġjun tagħna anke li tagħmel issek li tiltaqa' ma' l-Papa hija xi ħaġa vera straordinarja. Espressa sabiħa. Però jiena il-Filip jagħta hawnhekk illum għaliex jiena kont il-TVM il-PBS u ġiet persuna fuqi. U qalt li inti tafhom tat-televixin kif jagħmlu daw in-nies, tipo għax tkun taf tat-televixin taf il-kulħadd, fil-verità vera na fil-kulħadd jiena, ma niltaqax ma' kulħadd daqshekk spiss, imma llum ħaddi l-opportunità. U din persuna ġabit li ritratt tat-tieġ tagħha. Apparentament ċemplitlek, qalt li għamlet kuntatt miegħek, akkosta kollox biex tagħti dan ir-ritratt lill-Papa. Nafx xek tiftakar xi. Niftakar kellu telefonata hekk. Għalli xinti xazbitni naħseb li immur kull ġimgħa, ma jiena darba mor del papa jiġifieri fimni. Għalli għandi bżonn għandi xi ħadd li għandu bżonn bħalissa grazzi. Għalli fil-verità, ma nafx ikellkomx intom mami tiegħi kellha wkoll. Qabel kien jiffirma l-papa dak ir-ritratt tat-tieġ, kien jagħti l-benedizzjoni tipo, il-benedizzjoni. U din. Kelli, kiel kelli. U din xtaqgħet li tiltaqa' mal-papa propju biex ta' tiħda r-ritrat. Issa jiena għamilt il-ħagġa li ħanti u lek live waqt il-program. Sewa. Però r-reazzjoni tiegħek ma nafx jien fis-sens. Ne, din miskina ħadd ċemplet li għax għalt li għandi xi ħadd għandu vera bżonn. Għalt li inti mort il-Papa u tistax tippreżenta il-Papa. Biss jiena għattela tlejna kell li okkazjoni mur darba. Jiena li ħanajd li kara. Għamilna kuntat. Għalli ħanajd li kien li rajta naqra stromba t-telefon. Għamilna kuntat maħħa wkoll jiena rokin kien. Okej. Ħanċemplu il-Filip Vella. Hello? Hello? Hello Philips? Hello hi, passet tal-program, għax rajta kħiġifiri tkanta u vera rammirawk, narok fil-program ta' Antonella, fil-ovru. Ta', u bħakot ma' tifla, għax għandi tifla z-żewġet. U għanda daqxem somma inkwit. Is-senti ta' fil-papa, inti tajt mal-papa. Biex forsi inti ġil-BBS għandi trattat tat-tieġ tagħha forsi birikuli? Forsi tkun tira terġa' jew hekk? Imma forsi tibgħat turu jaħasra jekk ma kienx, forsi taqdajn ħallulek il-BBS? M'intix ħadd terġa' għax rajtek int qajt miha waqt dak l-unika forsi salvana minna di għax jien papa pigju kien berikli tiegħek tat-tieġ dak iż-żmien, dak iż-żmien aħna komna bil-barka. U di għaxilha sena miż-żewġa għattilha ngħid Philips għattilha ikun f'Antonella għattilha it-tifla. Ma jiena hija ma nistax imma proset Philips ta' forsi ta' fil-xeħat ja' għasra nibħala fuglek. Kif kon ta' fil-xeħat? Per eżempju, t-tijumlu nibħala fuglek. All right, Philips, thank you. Il-kuplament qalbi ta' issa meta ħateġġa tkun.
ما تخونش تافو تصيرو مينا اي فولسي جانا بي اما متى تدقينا تيجي فتانتونيلا فتانتونيلا الساعة بعدا ما تخونش بيش فولسي نيجي انتي ولك نبروفا شورتيا تجيش هي تجيش المسا Alright, men bostäver. Prosett ta program. Ta Albi, Prosett Philips. Bye. Bye. Jag fyller med det. U dik kienet it-telefonata kendi dil-prenkol li għamilna lil Philips, għax bidli ta' Philips. Law għallek Gerald li lek issa Philips, jgħad ibaħalkom. Imma ħanajdlek, dawn huma telefonati li xsibtu li xaħat, ġieli d-dubju li xaħat biex jgħad iż-żmien. Biss ma nistax għandhom nejn vera jkun xaħat li jkun id-disperat biex xi situazzjoni. Kien hemm momenti. Le, assolutament. L-ewwel qed nixtieq nħu. Le, ma dunajx li. Nagħmilha ċara. Dunajt li xi ħadd imma qed jiċċajta. Imma kien prudenti ħafna biex tagħmel. Imma biex toqgħod attent. Li qatt attent li jekk ma jkunx xi ħadd biex jiċċajta. Toqgħod attent għaliex. Ikun hawn nies qegħdin f'mument id-disperat qas tant jiġihom. Pero kont kaut inti ħafna. U kif ġiet ir-ritratt ġiet eżatt, hekk għadu kemm iltaqa' mal-papa ġiet vera eżatt. Nagħmilha ċara li dan aħna bl-ebda mod ma rridu ġifieri niċċajtaw bil-papa anzi hija ċajta ħelwa illi fi żmien vera kienu jbirku ħafna ritratti. U di ovvjament. Jiena gustajt il-dawk ħadd baqa' hekk, literalment kulħadd baqa' ħares lejn. Ħanifa' ngħidilek Philips. Philips, mela issa meta tisimgħu kanzunet toħra minn għand Philips u Gerald. Eh? Tajba di. Tajba di. Mela, ħankunu għakom dal-waqt fadalna il-loba ta' Ela, l-loba tal-kaxxis da trebbaħkom ukoll wifi kamera. Għandna wkoll. X'għandna? Għandna ħafna regali, għandna fosthom. Fadal is-sorpriża Gerard. Eh, għandna sorpriża Gerard. Gerard. Dal-waqt, eh? Minn hawn ftit sekondi oħra pa'